Il-bajja ta' intuffieħa, is-sibt 28 ta' Marzu 2020. Temperatura 39 grad Celsius. Minn duda fuq ix-xugaman, bl-earphones fuq dnejja u l-mużika għaddejja fuq il-mowbi u bajnejja magħluqin, Elizabeth kienet tfitt ix-xena movimentata ta' madwara għal ftit minuti. Ma' ġenba ħasset il-preżenza ta' JD u Graziella. Ħassithom qed jitħu dwar xi ħaġa. Iżda l-earphones ta' Elizabeth kienu tajbin biżejjed biex ma tisma' l-addaħ u lanqas is-suġġett li dwaru kienu qegħdin jitħu. Ix-xemx kienet taqli l-ankri, kif kienet tħobb tgħidi l-omma. Iżda it-tinet il-kbar li kienu jinstabu taħthom, l-saqaf tagħhom kien għoli, wiesa u stirat, kienu qed joffru biżejjed del biex jilqalhom mir-raġġi kefrin tax-xemx. X'ħin spiċċat il-playlist, Elizabeth semet lil Graziella li kienet mitlufa tibbrawżja l-magna tirrapporta. Barbie u Dylan ġejjin tard il-lejla. Kat sifret il-biraħ mhux ġejja. Wieħed mill-bikers tal-heater spiċċa l-isptar dal-għodu x'kanal imsida u baqa' diħel ġo siġra, ksur, xejn gravi. Il-heater daqs jaslu. Nispera x'hekk jiġu s-soapbox il-lejla m'hemm li jkun. Min weġġa? Staqsita bil-lajma JD, imħedla mis-sħana. Colin, tafu? Lej semmuh imma qatt ma kellimtu. Tila 43 grad it-temperatura, il-terremot ieħor l-Italja sija ilu Avezzano, il-lallu 1300, JD, omok fej qiegħda bħalissa. Marsilja. Ok, Franza sissa ok. Pemm waslet is-Sant Melini u daqġejjin se jwasluhom ommu mis-Sir Melini. Anzi se jħalluha toħroġ. Le sakruha ġewwa. U ma tafx kif inhuma fuqha dawk. Ħaha ara, aw pik tagħna taħt it-tinda ara jien kif ġejt. Aw skos piks tal-lum diġà. Di, Eli, ejja, puċis, qumu minn hemm ħa noħdilkom wieħed jien. Uff, bdiet tgerger Elizabeth li ma kellix abtit minn joħdilha ritratt bħalissa. Reġgħet xeret il-mużika u daret wiċċa l-isfel fuq ix-xugaman. Xorta ħatlek. U sormok ġi sbaħ minn wiċċek, qaltilha Graziella. Iżda Elizabeth ma semetix. Donnhom l-estewħ l-armar in-nizzuroni, ara, qalet Graziella lil JD i u turija r-ritratt fuq it-tabla tal-armar li kienet jitla proprju wara t-tinda fejn kien huma stess. Immorru naraw? U Graziella u JD qamu minn fuq ix-xugamani tagħhom u ħarġu mit-tinda. It-terren tal-injam kien lest. U r-rampi, il-ledges, il-rails kienu kollam qegħdin u mwaħlin f'posthom. Kollox kien intrama taħt l-ikbar tinda li kien hemm fuq il-bajja. Il-bqija tal-bajja kienet miksija tinet ta' kull daqs u kulur kontra r-raġġi UV. Kien hemm minnhom li jesu 5 min-nies, oħrajn 20. U din tal-isbejders kienet miftuħa mill-ġnub u kienet tesa' mill-inqas 150 ruħ. Xi tip ta' mużika kienet ħirġa minn kważi kull tinda. Ara dawk il-boloħ kemm qegħdin sew hemm taħt, għajtet Graziella. U JD daret biex tara lejn xiex kienet qed tipponta Graziella. Dik l-umbrella tan-nanna. Fin-nofs tal-bajja qalb it-tinet kien hemm umbrella tal-baħar li JD kienet ilha snin ma tara bħala fuq il-bajjiet. Iż-żewġ tfajliet bdew jitqu u rħewla għat-tinda tal-isbejders. Mill-loudspeakers li kien hemm imxerda mat-truf tal-bajja kien qed jinstema l-avviż biex kulħadd jindilek jew jilbes jew isib kien taħt it-tinet għax l-indiċi tal-UV kien qabeż it-tnax. Propjament, min ħareġ bl-idea tal-avviż xtaq jgħid li kulħadd jippakkja u jmur id-dar, iżda kien jaf li għal xejn, għax wara ġimgħa ta' kesħa sfrenata kulħadd kien mejjet għal laqgħa xemx.
tat-television kienu għaddejjin bil-kameras u l-mikes tagħhom jagħmlu l-intervisti. Malli JD u Grazzjella waslu ħdejn it-tinda semgħu storbju sħiħ. Kienu waslu l-heater u sħabu bil-muturi. Eli, Elizabeth ħasset li xi ħadd dieħel fit-tinda u x'indaret sabet lill-guards qed ikellimha. Hawn ma smajtekx, qaltlu. Sħabek tal-bend qaluli li qedgħu. L-estejtu se tibdew, staqsitu. Iwa daqt imma jinfadal biex imissni, irrid nitla fuq fej il-car park għax minn hemm se nibdew. Ġejja? Issa niġi, weġbitu. El. Għaw. Lil-ġejmi kellimtu. Elizabeth qamet bil-qiegħda. Tfiet il-plejer u neħħit li l-earphones minn widnejha. Le, l-biraħ ktibtlu messaġġ twil kieku imma baqa' ma weġibniex. Wasal? Le, x-wasal, naħseb li mhux ġej, lu ġimgħat ma jiġi magħna niġru, ma nafx laqtu. Messaġġi ma jweġibhomx, inċempillu ma jaqbadx. Għaddejt s'għandhom ma fetħulix, insomma, jekk taraħ għejdu li qed infittxu. Tila fuq jien, narak. Okej, narak. X'in telaq, reġgħet tefet l-earphones f'idnejha u iżolat li l-annifisha mill-bqija tal-bajja. Baqgħet bil-qiegħda tħares lejn dak kollu li kien għaddej quddiemha. Kienu waslu rajina u l-klikka kollha li kienet saret tintefa magħha dan l-aħħar. Jiġifieri klikka tfajlit b'ħaġa waħda li taqadhom. Kull waħda minnhom kienet tispera li xi darba jirnexxilha toħroġ ma' JD. Fil-fatt kienu qed jiflu l-bajja ċentimetru ċentimetru, jippruvaw jiċċumbawha u jisperaw li ma jarawix ma' dik il-kera Grazzjella. Li fil-verità kienet iktar it-tip ta' JD milli kienet kull waħda minnhom. Elizabeth kienet qed tħares lejhom minn wara n-nuċċali tax-xemx mingħajr ma tisma' x'kienu qed jgħidu. Ħalqhom jinfetaħ u jingħalaq, għajnejhom iħarsu l-hemm, l-hawn, lura, l-quddiem, jitfgħu l-basktijiet fuq ir-ramel, joħorġu x-xugamani mill-basktijiet, jinżlu l-ħwejjeġ, jordnaw tinda, jagħtu bissiq il-ballun li ġabu magħhom u ħalqhom ma jieqaf qatt. Malajr tilfet l-interess, ħarset madwara u ndunat lila kella bti toħroġ mit-tinda u lanqas titkellem ma' ħadd. Lanqas li Spaders ma kienu qed jinteressaw għallum. X'in xebet tiċċassa lej Raina u sħaba, ħarġet it-tabla tagħha u mingħajr ma kienet għadha ħadet deċiżjoni konxja dwar il-ħaġa, sabet li l-annifisa tittajpja isem André Seikel, tfittex informazzjoni dwaru. Ħasset qalba tħabbet taġġel u ndunat li kienet telet ilha fawra li ma kienitx ġejja mis-sħana tax-xemx. Is-sekondi sakemm jitilgħu l-immaġni jew il-profil li kienet qed tfittex inħassu sigħat twal. Fl-aħħar telet lista qasira u mal-ewwel daqqatajn intebħet li l-ebda wieħed minn dawn ma kien l-André Seikel li kienet qed tfittex. Tnejn kellhom mill-inqas fuq 30 sena. Wieħed kien anzjan. U l-aħħar erba kienu ritratti ta' subien ta' 10-12 sena li ma kellhom xejn simli ma' kif kienet tiftakar lil Andrei. Sinjal li kienet juża isem ieħor għall-profil. Peress li ma kellha l-ebda kuntatt miegħu għal snin sħaħ ma kellix idea x'seta jkun l-isem l-avatar tiegħu jekk kellu wieħed. X'kien iħobb André Seikel ta' 16-il sena? X'kien jisma'? X'kien jagħmel? Tgħid għadu Malta bdiet taħseb. Meta tqis li għal da' snin kollha ma kien iġġi tal-kurzità tiskopri iktar dwaru, leċitament li qabada issa f'daqqa waħda kien ta' barra minn hawn. Ippruvat kull applikazzjoni li kienet tafbija biex tiskopri il-witch u l-isem veru wara l-ismijiet fittizji tal-profili. Għalxejn. Jekk André kien fuq il-magna, li ma kellix dubju għax illum kulħadd kien fuq il-magna, kien ħeba lilu nnifsu sew tant li mid-dera bl-ebda mod ma kien se jirnexxilha ssibu. Indunat biex xogħol investigattiv li kienet qabdita tagħmel hemm. Jew tipprova ssibu, jew taqta' qalba u tibqa' sejra kif kienet ilha sejra dawn is-snin kollha. Faċli tgħidha ħasbet, imma issa xejn m'għadu kif kien qabel, issa kien wasal iż-żmien biex terġa' tiltaqa' ma' André bil-fors. Ma ridtx tibqa' tarah biss fil-ħolm. Fl-aħħar iddeċidiet li tpoġġi nota fuq il-profil ta' Fej Rej. Kumment li seta' jifmu André biss. Għamlitu viżibbli għal kulħadd tal-miljuni ta' nies li kienu mqabdin mal-magna mad-dinja kollha x'imkien kellu jkun. U Elizabeth
ma kienx se taqta' qalba daqshekk malajr. Waqfet ħares lejn it-tabla wara ftit tfita u tefeta lura fil-basket. Ħarġet mit-tinda u bdiet tħares lejn in-nies kollha li kien hemm fuq il-bajja. U kieku hija taw bħalissa. Flitt lil kulħadd tipprova tara fil-fattizzi tiegħu fl-uċuħ tan-nies ta' madwarha. Jew bdiet taħseb wara ftit. Jista' jkun li fil-verità Andre qatt ma eżista iżda kien karattru li ħloqt f'ħolma meta kont żgħira. Eli! Semet lil JD tajtilha mill-bogħod. Fil-pront instema' malajjat tan-nies flimkien mal-ħosta li skateboards niżlin in-niżla mill-car park għall-bajja. Ejja El! L-ewwel żbejder wasal rih dejn it-taraġġ u faqqa kick flick back tail slide l-isfel tar-rail tat-taraġġ il-kbir. Il-lendja qisu xejn mhu xejn għal fuq il-pjattaforma wiesa tal-injam armata fuq ir-ramel. JD u Grazzjella kienu ħdejn it-tmim tar-rotta tal-Isbaders u Elizabeth qabdet il-basket u mxita għal ħdejhom. Kienet għadha lanqas waslet x'ħin minn taħt il-għajn lemħet lil Sonja ma' Jamie. Kienu mixjin fuq ir-ramel fid-direzzjoni tal-baħar jagħtu darhom lill-attività tal-Isbaders li kienet għaddejja dak il-ħin. Elizabeth waqfet tħares lehom. Kien hemm xi ħaġa stramba f'Jamie. Ma ntebħitx mill-ewwel iżda nħasdet mal-indunaġġ kienet. Jamie ma kienx qed iġorr l-skateboard miegħu. Mhux żgur qatt kienet ratu mingħajra. Kienet għadet ħares lejh x'in Jamie olla rasu ħares lura leha. Xej ritlu. U reġa' dawwar wiċċu lejn il-baħar. Elizabeth instamtet u baqgħet imwaħħla fejn kienet ma rridx temmen lil-għajnejha. Jamie kien ra u njura. Għalfejn. Reġgħet telet ilha fawra did-darba ta' rabja u tad-daqqa ta' siql ir-ramel daret u telqet tiġri lej JD bir-rawa ħirġa minn ħalqa. X'ċara? Staqsi ta' JD li bħala l-ikbar ħbiba tagħha kienet tinduna mill-ewwel li Elizabeth kien ġala xi ħaġa. JD wkoll lemħet lil Jamie u Elizabeth ma kellix għalfejn tispjegala li kellhom xi jaqsmu Jamie u Sonja mar-rabja tagħha. Temmen li dawwar wiċċu x'in rani? Dik Sonja velenu f'idnejh. Imma jien x'għamiltilhom? Mhux jien enta toħroġ miegħu għalfejn mhux ikellimni. Elizabeth kellha tagħmel sforz mill-akbar biex ma tħallix id-dmuħ jinġama' f'għajnejha. Issa El tista' darba l dejjem tgħid li x'fettilek tipprova tlaqgħu ma' xi ħadd, speċjalment ma' Sonja, jien kont minnalija li jogħġbok u tixtieq toħroġ miegħu int. Le, jienu ġejmi ħbib, ma jistax ikolli ħabib, kulħadd jagħmilha fattax għandi ħabib mela rridu nispiċċaw flimkien. Boq intaf, jekk biss ħabib mela issa ma tkomx ħbib, the end, ma waqgħetx id-dinja, għandek ħafna ħbib oħra, Lili pereżempju. JD dawra d-dirajja ma qatt Elizabeth u serħet gidduma fuq spallita. Jien naħseb li mhux qed ikellmek għax hemm xi ħaġa oħra d-dejja. Todiġ bi kbira li Sonja qed ixxew xi kontrik. Naf, anzi, kważi ċerta li hekk qed jiġri, imma mhux ikellimni, allura ma nafx kif se nsir nafu x'hekk il-biċċa. Tħallih xi fottilek il-ġurnata El, ejja, l-Isbaders niżlin, trid immorru narawhom minn fuq jew nibqgħu. Ħallejtu l-affarijiet fit-tinda intom, weġbita Elizabeth, hiju timsaħ id-dmuħ li xorta kien irnexxilu jinżel ma' ħaddejha. Għanġib kollox jien, għaltilhom Grazzjella, għandi bżonn niċċaqlaq. Attenta ma taħbaċ f'Rajina u l-Brigata. Rajina min taħbat? Staqsita Grazzjella li kienet qatet qalba żomm kont għat-tfajlit kollha li kienu jafu JD u Elizabeth. Waħda li tixtieq issir tafek, daħqet JD. Eħe? Iwa, komplet Elizabeth, biex tistaqsik tislib għat-tfajla sabiħa għandek. Għandi l-competition donnijaw. Għallejtkom, di, issa nċempillek ħanara fejn qegħdin. Fittixna bil-GPS lajjiena, wiġbed JD. Jew staqsi lil-Rajina dik il-GPS tagħha ġamja fuq JD. Elizabeth u JD kienu mawġin ganċ jitqu. Grazzjella xejritilhom u telqet lejn it-tinda tagħhom.